Fil-Parlament bdew ikunu diskussa l-estimi tal-Ministeri, bl-ewwel Ministru diskuss ikun dak tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar. Il-Ministru Chris Cardona qal li dan il-budget se jkompli jgħin lil dan il-pajjiż ikabbar il-potenzjal ekonomiku, jattira l-investiment, jiddiversifika l-attività ekonomika u joħloq il-ġid. Il-Ministru tal-Ekonomija qal li l-Malta Enterprise sal-aħħar ta' din is-sena se tkun qed tapprova 30 investiment barrani ġdid u 35 investiment Malti ġdid. Fl-istess perjodu l-Malta Industrial Parks allokat 23 fabbrika ġdida, b'total ta' 25,000 metru kwadru, kif ukoll iffaċilitat l-estensjoni tal-hangar għal proġett tal-Lufthansa. Il-Ministru tkellem dwar l-inċentivi li qed jingħataw in-negozji fosthom il-Jeremy, Microinvest u l-Micro Guarantee, fil-waqt li serraħ ras l-industrijalisti li l-Gvern se jkun qed iżomm mal-wegħed elettorali li fl-2015 iraħħas il-kontijiet tal-enerġija. Semma kif is-sena d-dieħla se jkun qed jibda x-xogħol fuq it-taqali Arts and Crafts Village, fejn saħaq li dan il-Gvern se jkun qed iwettaq dak li l-Partit Nazzjonalista mill-Gvern kien ilu jwiegħed għal 25 sena sħaħ. Proġetti oħra li mistennija jkattru l-investiment u jħolqu x-xogħol huma s-Safi Aviation Park, il-Life Sciences Park u l-Creative Digital Hub. Dr. Chris Cardona qal li dan il-Gvern huwa wkoll determinat li jislet kemm jista' jkun aktar valur misjuta minn dawk l-entitajiet li jiffurmaw parti mis-settur parastatali. Hawn semma kif il-Mimkol għandha tingħata aktar rwol ċentrali fil-ħidma tal-Gvern, bilan li titkattar l-ekonomija u jkun iġġenerat xogħol produttiv fil-pajjiż. Il-Gvern se jagħti l-għajnuna kollha meħtieġa lil din l-Aġenzija biex tqajjem mill-ġid l-interess fost is-settur privat fil-public-private partnerships u inizjattivi oħra bħal Public Finance Initiatives, xi ħaġa li l-Gvern preċedenti naqqas milli jagħmel. Fil-konklużjoni tiegħu il-Ministru Chris Cardona ċaħat l-allokazzjoni għall-ospitalità fil-Ministeru tal-Ekonomija triplat kif allega l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, u kwota l-istess estimi li minnhom jirriżulta li fil-verità kien hemm tnaqqis ta' 25%. Chris Cardona saħaq li l-Gvern se jissokta l-ħidma tiegħu biex joħloq klima attrajenti għall-investituri biex pajjiżna jkollna tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd u aktar xogħol ta' kwalità.